Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti għadna fi żmien tal-Eid ninsabu fis-sitħat matul iż-żmien tal-Eid. Liturġija tal-kelma tal-lum tkellemna, anzi Ġesu jkellemna jkompli d-diskors ta' Ġwanni fiċ-ċenaklu jwedna li ma jħallinix weħidna, ma jħallinix orfni, ma jħallinix mingħajr xi ħadd li jenna u jibgħatilna l-Ispiritu tiegħu biex jitina l-qawwa li nimxu l-qudiem. L-lum ukoll jum l-om nitolbu għall-ommijiet kollha dawk li huma ħajjin u dawk li ħallew din id-dinja biex il-mulej jagħtihom il-bżonnijiet u jiġborhom ukoll miegħu fl-eternità. U diża tal-lum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Ruħ Luka Kurmi. Għalhekk bi preparazzjoni għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ejjew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Alla biex ngħixu kif jixraq dan il-misteru tal-Qudiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier, ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lill-mulej li qam mill-imwiet. U għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla jekk jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżel f'belt ta' Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies fehma waħda kienu jqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu meta kienu jisimgħuh u jaraw il-mirakli li kien jagħmel. Kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn bajjad kbir kienu joħorġu minn ħafna minnhom. U ħafna nies oħrajn mifluġa jew sopob kienu jitfejqu. U kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li Samarija laqat il-kelma tal-Alla u bagħtu hemm lil Petru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispiritu Santu. Għax l-Ispiritu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom, imma kienu tagħmdu biss f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad l-apostli qiegħdu idejhom fuqhom u rċievu l-Ispiritu Santu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħar lill-Alla. Sar misponsorjali ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. Ngħidu flimkien għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla b'nedmin tad-dinja kollha. Għannu s-seb ta' ismu, xandru s-seb u t-tifħir tiegħu. Ejdu lill-Alla kemm min tal-biża' femilek ngħidu flimkien
għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin ta' dinja kollha. L-art kollha tagħtik qima, tanilek u tani lill-ismek. Ejja waraw l-emejjel tal-Alla, tal-biża' femilu fost il-bnedmin. Ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin ta' dinja kollha. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs ix-xmara. Għalhekk nifirħu bih u jsaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem. Ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin ta' dinja kollha. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla. Ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuq it-tiba tiegħu. Ngħidu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin ta' dinja kollha. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżiż, lil-mulej Kristu qazzu f'qalbkom, kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom il-għala it-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja l-kuxjenza tagħkom biex meta jgħidu fuqkom dawk stess li jkażbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għal xiex jistħu. Jekk din tkun ir-rieda ta' Alla, aħjar dbagħti għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll miet darba għal dejjem minħabba dnubiet u li kien ġust miet għall-inġusti biex irrassaqkom lejn Alla. Kien moti il-mewt fil-ġisem imma ħa il-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri iħobbu u aħna niġu u nagħmlu għandu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, jekk tħobbuni ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-missieri u jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem, l-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċiveh għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għaliex jgħammar magħkom u huwa fikom. Ma ħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar. Iżda intom għad tarawni għax jiena ngħix u intom ilkoll għad tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min żomm il-kmandamenti tiegħi jħarishom daku li jħobbni. Min iħobb lili iħobb ukoll il-missieri u jiena wkoll inħobbu u nurih lili nnifsi. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju nitnatfu minn ħobietna. Jekk innotajtu l-liturġija tal-kelma l-Vanġelu tal-lum, ikompli mal-Vanġelu tal-ħadd li għada għalhekk iridu ma rridux ninsew il-kuntest li fih iseħħ li huwa ċ-ċenaklu. Il-ħadd li għadda jekk tiftakru sewwa, Ġesu jgħidilhom mill-Apostli, tħallux qalbkom titħawwat, afdaw falla u afdaw fija. Mela kellemna fuq l-ewwel żewġ persuni tat-Trinità. Illum iwedna l-Ispirtu Santu. Sa l-Ispirtu Santu huwa diffiċli ħafna biex nifhmuh. Forsi wieħed mill-Kristu l-iktar
Tieni persuna tat-Trinità l-iktar li aħna familjari miegħu. U għaliex, għax niżel fostna, kien bniedem bħalna, għex magħna. Ġesu jkellemna fuq missieru u fuq l-Ispirtu tiegħu. Ma ninsewx il-kuntest huwa l-aħħar ċena. U għalhekk Ġesu jgħidilhom tinfixlux afdaw falla u afdaw fija. Għaliex, għax l-apostli kienu ħajtħlu f'bawxata kbira, f'diffikultajiet kbar. Ġesu kien jara minn qabel x'ħajjiġri ovvjament. Kienu ħajħossuhom midimba, kienu ħajħossuhom li abbandonawh, kienu ħajħossuhom li jittraduh. Ġesu kien jaf x'qed jgħid, taqtawx qalbkom alla volja intom midimbin. Alla volja wieħed se jittradini, ieħor ħajġħadni 3 darbiet, u kollha kemm intom iddabru raskom u tħalluni mmut waħdi, jiena xorta inħobkom. Ġesu ma tomx ċamata għal dak li kienu se jagħmlu, imma qallhom li jħobbhom mhux talli li jħobbhom li nneża u libes il-fardal u ħaslilhom riġlejhom. L-apostli dan ma setgħux jarawh, u għalhekk ma setgħux jifhmu u bdew isaqsuh kemm Tumas imma fejn sejjer, imma x'ħad tagħmel hekk għax m'aħniex ħanarawk aktar, ma setgħux jifhmu. Illum Ġesu jgħidilna ma ħallikomx orfni. Illum qegħdin niċċelebraw jum l-omm ukoll. Min tilef l-ommu jew il-missieru jaf x'jiġifieri. Tħossok orfni. Isek kellek punt ta' referenza fil-ħajja tiegħek, il-ġenituri tiegħek u m'għadhomx hemm. ċerti psikoloġi jgħidu hija waħda mill-iktar ħaġa diffiċli fil-ħajja tal-bniedem. Però tindunaw li xorta hemm maqda mal-ġenituri tagħna fl-ispirtu, l-ispirtu tagħhom nibqgħu inħossuh. U dan biex nġikom nifhmu ftit x'inhu l-ispirtu ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ma ħallikomx il-tiema, meta nħossuna l-tiema aħna. Bħalma teġralhom l-apostli. Immaġinaw il dawn l-apostli ħajraw il-Kristu arrestat, ħajjiġi msawwat, ħajjiġi msallab u mitfum. Ejdu li intom kif ħassewhom dawn l-apostli. Ħassewhom li ċaħduh, ħassewhom fid-dnub, ħassewhom abbandonawh. Issa ħaniġbed l-attenzjoni fuq il-Vanġelu tal-lum, għax dina xi ħaġa li jiena għexta anke b'mod ħażin. Il-Vanġelu jgħidilna min iħobbni iħares il-kmandamenti tiegħi. Issa aħna kif ngħixu? Jien għamil żmien ngħixha hekk. Nobdi l-kmandamenti biex Alla jħobbni. Kemm jien iblaħ. Kemm jien iblaħ. U għadni ma fimt xejn minn Alla. Alla jgħidilna rridu nitilqu mill-imħabba, mhux mill-liġi. Illum jinsista ħafna fuq l-imħabba Ġesu. Jiena, anke fiż-żwieġ u anke fil-ħajja tal-familja, jekk inħobb, jekk hemm l-imħabba, ma nittradixxix, ma nweġġax. L-istess il-Vanġelu, rridu nitilqu mill-imħabba tagħna lejn Alla. U l-kmandamenti mhumiex iktar pejs, għax fejn hemm l-imħabba xejn mhu pejs. Ħanibgħatkom lura mhux kulħadd, imma fil-ħajja qabel meta kontu għarajjes forsi. Kemm kontu tagħmlu sakrifiċċji biex tiltaqa' mal-maħbub jew mal-maħbuba. Xejn ma kien ikun diffiċli. Tagħmel sakrifiċċji kollha għax hemm l-imħabba. Fejn hemm l-imħabba, il-kmandamenti mhumiex pejs imma huma gwida biex ngħixu aħjar. Huma gwida biex ngħixu aħjar. Ħaniġi għat-tielet punt. Jiena nħobb l-aktar meta nħossni maħbub. Anke lill-uliedkom meta tikkorroġuhom, jekk jindunaw li qed tikkorroġuhom b'imħabba għax tħobbuhom, jobdukom aktar. Ħanġibilkom eżempju. Jiena qabel ma kont saċerdot kont tarus. U
darba ħriġ ma' tfajla fuq mejdan jieklu u jien ma kellix manieri fuq il-mejda, ġifieri mhux ma kellix manieri, mhux ma kontx edukat. Imma xi niġi biex niekol, forsi bħal ħafna minna, nieklu u ma nagħtu każ ħadd aktar u jisu l-ikel ħajaħrab. U jien niftakar din tfajla tiegħi qalt li morna ġa restorant, kien xi anniversarju qas niftakar sewwa aħna l-irġiel ma tantx niftakru. U da qalt li tiekol qishom ir-Russi, m'għandix kontra r-Russi, ma dik hekk qalt li kienet, ġejjin joħdulek il-platt tal-ikel. La titkellem, la tgħaddi l-bżar u l-mel, la tgħidli buon appetito, qishom ħajoħdulek il-platt mu qudiemek, propju m'għandekx manieri tal-mejda. Imma qalti li bimħabba, għax kienet tħobbni. U meta xi ħadd jgħidlek xi ħaġa bimħabba, kemm tbiddilha ħajtek? Se dan napplikawh. Jien dejjem dawn l-affarijiet napplikawhom għax jiena mill-ħajja nitlaq, napplikawhom għall-ħajja Kristu kemm iħobbni. Jekk jiena dal-punt ġejjina, issa ħalikom mill-istorja, ħaniġu għall-punt. Il-punt huwa dan, meta ninduna b'liema mħabba ħabni Alla, kemm inħobbu aktar. Kien ħarsu biss lejn l-eżempji tal-Vanġelu meta s-Sammaritan ndunat kemm ħabba Kristu, meta Mattew nduna kemm ħabbu Kristu, meta San Pawl nduna kemm ħabbu Kristu. Biddel ħajtu minn hekk għalhekk ħaġa li forsi jiena u inti għadna m'għamilnijiex. Ħaġa li forsi jiena u inti għadna m'għamilnijiex. Fit-30 sena li jilna qassejs, ħana rakkuntalkom storja oħra biex nifhmu l-imħabba Alla kemm kbira lejna. Jiena nħobb jgħidu li mmur nippriedka l-awwelin kultant, speċjalment is-safar. U darba kont qed nagħmel irtejl kien hemm nagħti irtejl mhux nagħmlu. U kienu ħaltejn, kien hemm ġuventur u anke nies normali, kien miftuħ għal kulħadd. U niftakar jiena ħobb nilbes il-jeans, dejjem nilbes salib jew sinjal nipprovi ma. U dan niftakar ġie ġuvni wara qalli fader kemm jixraq li il-jeans biex jgħaddini biż-żmien u fl-istess ħin rid kellemni apparentement. Qedlu iwa qalli għad ma ftit ċieħa qalli ma jixraqlek għadu insomma. Qedlu int f'qalbi tgħaddini biż-żmien u tħaqtlu qedlu iwa qedlu nħossni komdu u ħallejtu. Imma għalhekk importanti li nirrispettaw ta'. U l-għada wara il-priedka raġa ġieha u ħabbat li fuq il-bibi biex ikellemni. Bida jgħid li fader jiena kont qrib ħafna Ġesu. Għalli kont inħobb lil Alla, għalli kont nitlob regolari, kellu dawk 19 u 20 sena ta' qiegħed l-università. Għalli illum għandi ħafsa kbira f'qalbi mdejja. Għalli għax minn dħalt l-università ċans ta' xejn, pika kbira fl-istudju, għalli abbandonajt it-talb u hekk dawar wiċċux indunajt li qed jibki għalli nħoss ħaġ kbira għal dan Kristu. Għalli għandi void, għalli kemm nixtieq nerġa' insib il-dan Alla isni orfni għalli ġej għall-Vanġelu tal-lum. Inħossni mingħajr missier, dak il-missier li kien jagħtini dik il-paċi, dik is-serenità. Nixtieq narġa' immur lura fi żmien, imma l-ħajja tal-università maġġla, l-istudju huwa kbir, ħin ta' xejn, irid illaħħaq mal-ħajja. Kemm nixtieq li nerġa' nersaq lejn Ġesu. Ħanieqaf hemm fuq dan. L-għada tiġi persuna li kienet tgħallem fl-istess università għax kombinazzjoni, li kienet ukoll għall-eżerċizzi u tirrepetili kważi l-istess ħaġa. Għad li fader jien kont qrib ħafna Alla, għad li qabel ma żewwieġt kont nitlob regolari kelli paċi f'qalbi, għad li mindu żewwieġt il-ħajja saret tant maġġla bix-xogħol l-università tipprepara, tipprova titlob jitqu bik, għad li abbandonajt il-Alla u għandi void kbir. Inħossni imdejqa
li abbandonajt l-Alla, imma ma nistax nerġa' lura. Naqta qalbi, nipprova u ma jirnexxilix. Inħossni waħdi, kif ħanamel biex nerġa' lura? Jiena biex nindunaw kemm iħobbna Alla ta' għax meta nindunaw li aħna maħbubin, ħajjitna nbidluha. Issa jien ħanitlobkom tagħmlu exercise żgħir. Immaġinaw li jintom flok Alla u għedin taraw il-dawn iż-żewġ persuni, il-dan l-istudent jew u din il-professoressa li kienet tgħallem. Tgħid li għandha għaġ kbir għalik li tħobbok u tixtieq terġa' tiġi lura għandek, tixtieq terġa' tħoss l-imħabba tiegħek. Kieku inx tagħmel? Mhux tgħannaqhom it-tnejn u tgħidilhom inħobbok. Issa dik l-imħabba tiegħek għamilha multiply għall-eternità. Dik ma tibdix dan l-imħabba ta' Alla. Daqshekk iħobbna Alla lilna. Kif aħna għal-voli maħniex inħossuh, għal-voli ħossuna abbandonati, għal-voli li dispjaċina li maħniex ċans għalih, għal-volja maħniex nitolbu, Alla jħobbna b'dik l-imħabba. Meta nindunaw kemm iħobbna, imbagħad aħna mingħajr ma rridu għax hemm l-imħabba nosservaw il-liġijiet tal-Alla, nġibu ruħna sewwa, ma nkunux egoisti, ma nkunux ħsiebna fina nfusna biss, ma nkunux ħsiebna biss biex ingezzu. X'inhu l-aktar importanti? Li tagħtihom lil-uliedek il-flus u l-bini jew l-imħabba tiegħek. Irriflettu fuq dejn ta'. X'inhu l-aktar importanti? Li tagħmilhom sinjuri u mhumiex kuntenti jew li tagħtihom il-valuri u għandhom il-paċi u jafu jħobbu għal volja jsofru ftit. Għajdu li intom, għax aħna kultant dawn l-affarijiet ma naħsbuhomx. Ġesu, danu l-ispirtu ta' li wedna Ġesu, nibgħatilkom difensur l-ispirtu huwa dan li jbiddel ħajjitna. Danu l-ispirtu li ġalna nirrealizzaw x'inhu importanti fil-ħajja. Għalhekk l-ispirtu huwa diffiċli nifhmuh. Imma l-ispirtu rridu nħalluh, nagħtuh iċ-ċans. Ngħixu ftit is-silenzju, nirriflettu fuq il-kelma tal-Alla. Kieku jien ma preparajtx il-pritka jew ma nagħmilx ftit meditazzjoni fuq il-kelma tal-Alla, dawn l-affarijiet ma jiġux ġa moħħok. Kieku ma tirriflettejx fuq dak li jġrilek fil-ħajja ta' kuljum, anke dik il-persuna li kelmitek u l-oħra, u tgħid imma Alla x'irid jgħidli bihom, l-ispirtu tal-Alla, x'qed jipprova jgħidli. Applika għal Alla dak li jiġri madwarek u tinduna Alla kemm iħobbna. Hekk ħan jaqfaw ta' nirriflettu ftit fuq dawn l-affarijiet. Tal-lum Ġesu jkellimna fuq l-imħabba u fuq li jibgħatilna difensur. Il-ġimgħa l-oħra kellimna fuq il-missier u l-iben. Illum iwedna difensur dak li jbidlilna ħajjitna u dak li jurina verament xi tfisser l-imħabba, xi tfisser li Alla jħobbuk. Kun nfaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa biex flimkien nistqarru l-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed iben sem il-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema u jiet fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej huwa magħna
بورينا للمسير li jħobb lill-uliedu. Ejjew mela nresqu t-talb tagħna u ngħidulu kun magħna mulej u mexxina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek biex bil-qawwa tal-Ispirtu twassal il-kelma tiegħek lill-popli kollha nitolbu. Mulej saħħaħ ir-rieda tal-mexxejja politiċi biex bl-azzjonijiet tagħhom ikunu xhieda tal-imħabba tiegħek u jaħdmu tassew għall-paċi fid-dinja nitolbu. Mulej inti wetna l-Ispirtu Santu biex ma tħallinix il-tiema, dawwa lil dawk li jħossuhom imwarba u għamil li jsibu persuni minn fostna li juruhom imħabtek nitolbu. Tolbu għall-familji tagħna, b'mod partikolari llum irresqulek l-ommijiet kollha tagħna, ixħed fuqhom il-barka tiegħek u għamil li kelmtek tkun il-pedament tal-ħajja tagħhom nitolbu. U Alla li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fismek ibnek iwettaqna u jwettaq l-emil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Benedetto sei tu, Signore, che Dio del nostro Padre, benedetto per noi peccatori, salvezza, benedetto nei secoli, tolbuħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna miħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sakramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sakrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib temm is-sakrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq fidejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassejs, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek u jgħidu għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jirnata b'xmiraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxiet li tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll ġdan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan huwa l-misteru tal-fidi. Għalek, aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nufrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra ġoġbuk tal-qana hawn quddiemek biex naqduk. U miċu kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna ġisawijiet li jiena li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Llum mod partikolari nitolbu għar-Roħ Luka Kurmi li għaleh qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati li jennu koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostli, mal-qaddisin kollha li jiexu fil-beberija tiegħek sam il-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jiena talilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ek qudiem dan Ġesu li tant iħobbna dan il-missier li taħajtu għalina li jħobbna mingħajr ebda kundizzjoni jew nitolbu t-talba li hu stess għallimna u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrilna b'nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu niswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen.
id-dem ta' Kristu jaħrisna. O Ġesu nitolbuk tkabbar l-imħabba fil-qalb tagħna, ibgħat l-Ispirtu tiegħek biex jarrafna kemm tħobbna, biex meta nindunaw kemm ħabbejtna u kemm tħobbna, natuk risposta ta' mħabba, nkunu aħna wkoll imħabba lejn ħadd ieħor u lejn il-familji tagħna.
Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, kattar fina l-frott tal-misteru tal-Eid u imla li rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi osra. Relikwa ta' Santa Faustina fl-okkażjoni tal-103 anniversarju mit-twelid tal-Papa San Giovanni Paolo li ser iżżur għawdex ir-relikwa ta' Santa Faustina. Għalhekk nhar il-ħamis 18 ta' Mejju, ir-relikwa ser tkun fis-Santwarju ta' Pinu bejn is-7:30 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija. Qoti ta' demm inħeġġu l dawk li huma f'saħħithom sabiex nhar it-tlieta 16 ta' Mejju imorru jagħtu d-demm li huwa tant bżonjuż mis-sija sal-5 ta' filgħaxija fil-Berġa tax-Xewkija. Dejjem ħudu il-karta tal-identità tagħkom. Min ikun f'saħħtu din hija karità kbira. Jiena tajt id-demm għal 30 sena issa bil-qed new shipping u ma nistax, imma hija karità kbira. Min kull flix kun demm joħorġu tliet persuni jgawdu minnha. Ġifieri min jista' taw f'saħħtu l-ikbar karità. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.